L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika ospita laqa multilaterali f'pajjiżna ma' rappreżentanti għolja mill-istituzzjonijiet supremi tal-awditjar imsejħa SAIs u li kienu ġejjin minn Maċedonja ta' fuq, il-Polonja u s-Serbja. Dan sabiex titrawwam il-kooperazzjoni internazzjonali fl-awditjar tas-settur pubbliku. Immexxija mill-Awditur Ġenerali Charles De Guara, il-laqa kienet tinkludi diskussjonijiet dwar l-indipendenza tal-SAI, il-verifiki tas sostenibilità, l-involviment tal-partijiet interessati u l-implementazzjoni tal-Aġenda 2030 għall-iżvilupp sostenibbli. Preżentazzjonijiet ewlenin indirizzaw prioritajiet urġenti tal-awditjar. L-SAI tal-Polonja iddiskutiet l-isforzi tagħha biex tissalvagwardja l-awtonomija istituzzjonali permezz ta' mekkaniżmu rapidu għall-indipendenza tal-SAI. L-Uffiċċju Malti enfasizza l-irwol ta' verifika tas sostenibilità fl-integrazzjoni ta' konsiderazzjonijiet ambjentali, soċjali u ta' governanza. L-SAI tal-Maċedonja ta' fuq esplorat strateġiji għat-titjib tal-involviment tal-partijiet interessati, filwaqt li l-SAI ta' Serbja eżaminat l-importanza li il-pajjiż jimplementa l-Aġenda 2030. Il-laqa mhux biss saħħet l-importanza tal-kollaborazzjoni internazzjonali fit-tisħiħ tal-governanza u l-effettività tal-awditjar, iżda dawk preżenti taw għarfien dwar l-aħjar prattiċi għat-titjib tal-kredibilità u l-impatt tal-istituzzjonijiet tal-awditjar.